Yes. Alleluja. Grazie Gesù. Gloria li lek mole qaddis nilqawkom iżaħu Maltin u Għawċin. U familja kollha ta' River of Love mifruxa madwar Malta u Għawdex. Grazzi li intom majaj, il-lejla u maħna l-kol flimkien minn ġewwa id-dar ta' River of Love. Grazzi Ġesu. Il-lejla ħankomplu nitkellmu fuq wieħed mill-iktar suġġetti favoriti tiegħi li minn għajru laqas nistgħu nibdew il-Kristjaniżmu. Għalhekk itolbu miegħi, itlob miegħi issa stess, halleluja, ħalli il-mulej ikellimna u jispirana u tina revelazzjoni. Għalhekk flimkien ngħidu, bis qaddis, kellimni l-lejla bil-kelma qaddisa tiegħek. Għatini revelazzjoni u għamel il-kelma tiegħek issir ħajja fija f'qalbi, f'ommi, f'moħħi, fl-Ispirtu tiegħi għall-glorja tiegħek. Mulej Ġesu, bl-Ispirtu Santu u bil-kelma għallimni ngħix il-ħajja vittorjuża li inti sejjaħt li għalija. Din il-ħajja vittorjuża inti qed fl-ewwel Ġwanni 5 li tinsab fil-fidi tiegħi fik. Mulej, kompli immaturani, trasformani għal-glorja tiegħek missier. Fis-isem Ġesu Kristu. Amen. Mela, kulħadd immorru iftħu l-Bibja, ħammorru f'Rumani, ħanaraw xi skritturi l-lejla. ħammorru Romani 10, imma ħammorru wkoll Luqa, ħammorru l-ewwel Korintin, ħammorru Luqa stess, ħammorru Luqa l-ewwel. Luqa, kapitlu 18. ħanoħodha bil-mod. ħanoħduha bil-qalbu għax irid nibni dan. Luqa 18 vers 1. Ġesu qed jitkellem, imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw jew ma jifqu. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li ma kienx jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi u ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabber rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamilla ħaq, ħanamil ġustizzja magħha biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U mulej qal, ismgħu ftit x'jgħid li mħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-mażulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar. Sejjer ma jagħmilhomx ħaq. Se joqgħod itawwala magħhom, se joqgħod itawwal magħhom, jien ngħidilkom li malajr jagħmilhom ħaq, ġifieri jiġġustifikahom. Kulħadd jgħid jiġġustifikahom. Hemm kors li aħna noffru jismu Theology of Righteousness. Hija wieħed mill-iktar courses powerful għamluh. Jiġġustifika. Alla jiġġustifika lilek. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Ovvjament, qed jitkellem għat-tieni miġja. Nistgħu ngħidu l-rapture, ħajdu. Ovvjament jekk jiena nemmen l-rapture hija qabel it-tieni miġja, ħajġi dejat jgħid rapture. Jekk jiena nemmen l-rapture u l-miġja t-tieni miġja ma flimkien, ma tagħmilx differenza. Imma ħanejduha għal meta jiġi Ġesu. Mela da titkellem għall-aħħar ta' żminijiet. Jiġifieri għalija di tfisser u naħseb għandha tifhem ukoll tifhmu għandhom l-importanza li jiena u inti ninstabu mimlija fidi.
Mela qabel ma jiġi Ġesu, meta jiġi Ġesu fuq din id-dinja u hemm ċans li jiena u inti dik il-ġenerazzjoni u jalla, sa ċerti punt jalla. Għaliex ovvjament min imur il-ġenna ħadd minnhom ma mmissja d-dinja. Jalla aħna dik il-ġenerazzjoni li naraw il-Ġesu ġej. U jekk naraw aħna, waħda mill-prerequisites maġġura hija li jiena u inti nkunu misjuba mimlija fidi. Jiena bniedem naħseb ħafna. Parti għaliex naħseb għandi it-karattru tiegħi ma neqafx naħseb, għaw xi ħadd jaħseb ħafna. Għaw xi ħadd jien kollu għaddejn x'ma taħsibijiet minn moħħu. Fid-dinja jgħidulhom ADHDs naħseb naħseb. Issa jgħidulhom x'jgħidulhom ma nafx, imma naf li moħħ il-ħin kollu itambar. Tista' nkun niekol, qed ninħasel, nsuq. Ġifieri jekk kien qabli isma' tiċċassaw xi ħduwix personali jekk inti titkellem miegħi u jien qed naħseb fuq xi ħaġa oħra. Tindunaw? Ma ndunajtux? Issa għaw min jgħidlu difett. Għaw min jgħidlu normali. Għaw min jgħidlu don. Jena ngħidlu don. Sawa. Grazzi Ġesu. Jena nemmen li huwa don. Speċjalment meta inti qed taħseb fuq affarijiet tal-Alla. Jiena m'iniex bniedem ġeneralment, ovvjament, bħalkom, għandi d-demm u l-axom affarijiet naturali bżonn jiżu bħal tagħkom. Sewwa, imma jiena bniedem li ħanuża irid noqgħod attent nuża terminoloġija għax imbagħad dik tibqa' tiftakar. Jiena hemm kelma bil-Ingliż. Ħsilt moħħi. Ipprogrammajt moħħi. Ipprogrammajt moħħi. Bażla. Eżda saħħu, ħanejdukom ħaġa. Illum kulħadd idaħħalha f'moħħu di. Il-fidi hija għażla. Please, għala għajnik u għajda, il-fidi hija għażla. Il-fidi hija għażla. X'nemmen hija għażla fidejja. X'nemmen hija għażla fidejja. Mela nista' nemmen jien għandi l-poter fidejja x'nemmen. X'jemmen ħadd ieħor ma jaffettwax lili, x'nemmen jien jaffettwa lili. U waqt li ngħidilkom li kont qed naħseb, waħda mal-affarijiet li ħsibt ħafna fuqha hija bniedem ta' fidi u kellek tħares minnu fuqha minn barra. Kif taqrah? Kif jinqara bniedem ta' fidi? Kif tiddixxerni tgħid ara dak raġel ta' fidi, dik mara ta' fidi? Kif jidher serħilu li jista' jkollu gwerra għaddejja hawn, imma minn barra. Kif jidher? Kif ħankun żgur għaliex jekk jiena irrid inkun bniedem ta' fidi, irrid inkun, u Alla jirrikjedi li jiena u inti nkunu nies ta' fidi, irrid inkun naf kif tidher fajni Alla bniedem ta' fidi. Bniedem ta' fidi mhux biss għax inti tmur il-Knisja. Għasax tajjeb li tmur il-Knisja. Mhux għax taqra l-Bibja biss. Tajjeb li taqra l-Bibja, ma tista' taqra l-Bibja u xorta tkun mimlija dubju. U biża. U minnhom bħalhom hawn turrum.
Allora meta jiena ngħid ara dak bniedem ta' fidi. Per eżempju jiena Alla tani grazzja li ma naħsibx kienet biss għalija ma mħabba is-sejħa li Alla kellu konness ma' ħajti, jiena mpoġġi taħt apostlu ta' fidi. Meta jiena konna osservaħ dar-raġel, Kenneth Hagin, konna osservaħ, żewġ affarijiet kienu jispikkaw fih, żewġ affarijiet. Imħabba kbira, anzi tlieta. Imħabba, raġel ta' mħabba kbira. Raġel ta' umiltà, umli, u raġel ta' fidi. Id-dinja ta' fil-Kenneth Hagin bħal raġel ta' fidi. Ma believe it or not, actually iktar famuż għall-imħabba. Il-messaġġi kan iktar messaġġi fuq l-imħabba mill-fidi. Ma tagħmel ukoll sens għaliex il-fidi tiġi mitmuha mill-imħabba. Ma tistax kollok fidi topera tajjeb jekk inti fil-departiment tal-imħabba tbati. Sewwa? Allura jiena bniedem ta' fidi kif jidher. U l-mulej poġġi li dil f'moħħi, f'qalbi, li il-fidi għandha sensi wkoll. Bl-Ingliż senses, aħna għandna 5 sensi. Is-sensi li jgħidu l-ħom sensi huma it-toma. Il-vista, ix-xam, is-smieħ u l-ħass. ħass għandaw ħafna. Imma dak li jgħidu l-ħass huwa sensory touch bl-Ingliż. Is-sensory touch. Mela aħna fil-natural għandna 5 sensi. Fil-fidi wkoll għandna 5 sensi. Jekk irid nara raġel ta' fidi, ir-raġel tal-fidi jew mara ta' fidi, tittopera bil-fidi fil-fu, fil-vista, fix-xam naqra nistgħu nidħlu fiha, fis-smieħ u fis-sensi. Ma mhux sensi naturali, jiġifieri hemm sensi spiritwali, hemm 5 sensi spiritwali. U l-Bibja kollha tikkaverjhom daw. Tikkaverjhom. Imma llum ħanafas fuq almenu 3. Għaliex huma l-iktar naħseb sensi li nużaw. Xtara, xtajt u x'tisma'. Xtara, xtajt u x'tisma'. Mela biex jiena nkun jekk jiena rrid nikber fil-fidi, faċli ngħid inti għandek bżonn iktar fidi, kulħadd as-saċ jrid jikber fil-fidi. Ara, il-fidi hija bħal muskolu. Dal-muscles jiena li hawn inħobb nagħmel naqra eżerċizzju biex intella naqa' muscles. Sewwa ħalli jiena nippreferi narani aħjar. Issa kif jarani ħadd ieħor kif qedtilkom ma tagħmilx differenza, l-importanti li nkun kuntent jien bija nnifsi. Sewwa, u li jien irid inħossni tajjeb miegħi nnifsi. Sewwa. Jiena għalija importanti kif inħossni miegħi nnifsi. Għalhekk noqgħod attent x'nieku. Noqgħod attent nagħmel eżerċizzju ħalli nżomm li nifsi fibt. Sewwa, noqgħod attent x'nilbes għax ma irid inħossni tajjeb miegħi nnifsi. Fir-realm spiritwali irrid inħossni tajjeb, mhux inħall kelma ħoss feeling imma, irrid nkun kuntent komdu bija nnifsi. U rrid nkun żgur konxju dejjem nikber fil-fidi. Issa l-fidi hija muskolu. Illum jiena wara ftit snin li għaddew minn fuq ħajti bil-grazzja tal-Alla diġà, il-muskoli kollha li għandi f'ġismi kienu kollha f'ġi fommi meta jiena ġejt imsawwar tarbija. Kif twilit wara 9 xhur, anzi kważi 10, x'jiena wara ħadd l-10 xhur il-ommi għax kont komdu hemm ġew. Kelli suppost niġi fil-miliet u ġejt ġimgħatej wara. U meta twilit it-tabib għallhom dal-baby mhux hawn suppost dak ma l-oħrajn li għandhom 3 xhur. Għax jiena kont niżen 13 libra. Kienu jafu li xi ħaġa kbira ġejja fid-dinja.
Jiena kont ġej fid-dinja u l-lom kont antellaqa mid-dinja għax kienet ħadmut. Vera, l-istorja vera di. Storja vera. Insomma, anyway. Imma kull muskolu li għandi l-lum f'ħajti, f'dan il-ġisem, sewwa, u għazat l-istess muskolu kollha li kelli meta kont baby. Id-differenza sa li l-muskoli bil-maturità, it-kabbir, bl-ikel u l-eżerċizzju kibru, immaturaw. U għadhom jimmaturaw. Ma tiqafx timmatura. Allura inti il-fidi, tirċivi fidi, once li titwilet minn ġdid, tirċivi l-fidi tal-la fik. Ma dik il-fidi tikber. Għaliex l-iskrittura tgħidlek fil-ktib ta' Ġagbu, għalkemm xi wħud għandhom fidi, imma fidi mejta. Hawn nies, infatti għal dawk li intom qed tilħqu ċertu età, number one li tilħaq ċertu età hija barka. Ma fl-istess ħin jekk inti tittuħu ħsiblek innifsek, qgħod attent għax ġismek, il-muskoli, il-nervituri jibdew imutulek. Allura inti għalhekk għandek bżonn tagħmel eżerċizzju, toqgħod attent x'tiekol. Ħalli inti ġismek jibqalek tajjeb. Healthy għalmenu. Sewwa. Allura il-fidi ma tiġix xi muskolu ieħor, imma huwa l-istess muskolu li dejjem jikber. Dejjem jikber. U jikber billi tħaddmu. Mhux billi biss ikollok il-muskolu. Hawn nies għandhom muskoli li huma dormant. Qed imutu, jew mitulu. Sewwa, u ovvjament hekk il-muskolu li inti għandek li jista' jkollok il-potenzjal ta' dak l-istess muskolu jista' jkun l-istess muskolu ta' Sansun. Imma x'ma ħaddimtux mitlek. Fidi mejta. Fidi mejta. Fi għandek imma mejta. X'm'għandekx. Allura jiena u inti għandna hemm eżerċizzi li nistgħu nagħmlu biex nikbru fidi. Eżis aħwa. Ismawni. Jiena hemm kallima nħobb nismagħhom u ħan inkoraġġikom tisimgħuhom ukoll. Pereżempju, Andrew Wommack. Isimgħu. Chris Ayokilome. Isimgħu. Guillermo Maldonado. Isimgħu. Kenneth Hagin. Isimgħu. Dawn huma nies li meta tismagħhom ħajmluk bil-fidi. Sekkemm xi ħaġa ma taqbilx magħha xi ħaġa. Tarmix it-tajjeb kollu, imħabba ċuċata. Imma dawn ma' nies li għandhom legacy healthy, għandhom legacy tajba. Sewwa, mhux faċli li jkollok ministeru li jkun ilu snin twal u qed imiss id-dinja u tiġi tikkritaħħu faqek ċuppum tarmieħ. Ara jnexxilek x'tagħmel kwart ta' dak li għamelu qabel ma tibda tikkritika. Tifmu il-bnidem iblaħ jasra u Alla jkun qed ipoġġilu l-ġawar u jarmihom. Ma it's okay. Allura jekk jiena u inti irridu ngħixu kif Kristu sejħilna biex ngħixu, suppost jiena u inti din mhix teorija ta' ngħixu vittorjużi ta'. U naf li ħafna Kristjani samaw għadi ta'. Ma ħafna Kristjani ma jgħixux vittorjużi ta'. Tgħix vittorjuż bil-fidi tiegħek fi Kristu, ma jfissirx għax ma jkollokx problemi ta' għax ma taffaċċax challenges. Uj, kemm minnkom ma tixtiequx tiffaċċjaw iktar challenges, already. Are you sure? Mr. Qaddis nitolbok biex toħodhom issa. F'isem Ġesu. God bless you. I'll see you in heaven later. Ġesu jgħidlek sa kemm għadek din id-dinja ħajkollok turrun trabil. Imma taqtax qalbek jien qelibt id-dinja. Aħna nafu saqsejtkom fil-weekend meta aħna nħarsu għax-xempju tal-fidi, Lut 12 vers 1 u 2. Ġesu huwa l-awtur
u dak li perfezzjona, because bl-Inglis tgħidlek, he is the author and the perfecter of our faith. Mela jekk jiena rrid nopera, jiena u inti nirrealizzaw li jiena u inti msejħin biex nopera bħal Ġesu. Ġesu kellu problemi. Ġesu kellu challenges. Ġesu rrebaħ fuq id-dinja. Ġesu għadda minn dbatijiet. Għadda minn rejection. Kellu problemi fil-ministeru tiegħu. Kellu problemi fil-familja tiegħu. Ħotu stess reġettaw. U dak il-ftit li nafu, għax aħna nafu l-iskrittura ma tgħidilniex kollox fuq ħajtu. Imma ftit li nafu, diġà nafu li da iffaċċa l-problemi bħalma faċċajthom jiena wien kuljum. Imma Ġesu irnexxielu jagħmel xi ħaġa li mhux hu biss kapaċi jagħmel li qallek anke jiena wien kapaċi nagħmlu, imma trid tkun għażla. Għażla. Jiena u inti nagħmlu ħafna għażliet ta' kuljum, xi kultant. Tkun għajjien, trid torqod, imma ma tixtieqx. Imma taf li qabel ma torqod, trid tmur tinħasel. Issa naf li ġgħut minnkom xorta mortu torqodu maħmuġa. Imma biex tagħmel l-affarijiet żew, biex jew ma tħammitx is-sodda, jew kellha ma tikxi xi daqqa ta' il mara jew ir-raġel. Sewwa tgħidlek itlaq lem jew jgħidlek itlaq le. Mort inħasel. Ma mhux bil-fors kellek abdiet tinħasel. Issa kuntant kontaj. Jew kellha tiekol. Għandi ġuħta ma mhux ħanikol. U ma taf li jekk inti ħadd mur torqod minn arma tikol qabel ħadd quf nofs al-lejl tiftaħ il-friġġ. Sewwa? Allura jiena u inti kuljum nagħmlu għażliet, kuljum. U di jiena u inti di tittaċċetta. Ara di ma ħadd inbidel għal ħadd. Għal ħadd. I'm sorry to break the news to you. This is not going to change to anyone. You have to choose. You have to choose to live successful, not you wait until something happens to you to be successful. U ma jgħidlek success mhux jiġifieri issir miljonarju ton, li inti tkun kapaċi tgħix fil-pjan li Alla għandu għalik. L-unika mezz li tista' takkwistaħ huwa billi tgħix bil-fidi. U meta tgħix bil-fidi ma jfissirx għax ma tħoss xi ħaġa. Min jgħix bil-fidi xorta iħoss. Differenza hija li ma nagħtix vuċi l-ħass. Ġesu għax bil-fidi. Ġi reġettat, imma ma aġixxix fuq meta ġi reġettat. Ġesu bes ulu qabel ma żalbuh. Meta mara Samarija għadda minn il-villaġġ Samaritan irreġettawh. Ma raġixxix. Ġifieri ma inti taħseb li ma ħassux li daw l-istess nies li ftit sigħat oħra ħammut għalihom nitbiċċer għalihom laqas qed iħalluni nistrieħ naqraw ġew. U ma jilqgħunix ġadar. Ġesu ħass għaliex nafu li Ġesu f'kollox kellu tentazzjoni ġiet tentat bħali u bħalek, hekk tgħid l-Iskrittura. F'kollox. Mela jekk inti lilek xi ħadd jirriġettak, ħadd tħossok ħażin, tħossok bad, tħossok għamil imweġġa. Jekk xi ħadd jgħajrek fin-natural ħadd weġġa. Sewwa. Jekk inti jien naf ikun hemm xi virus, xi marda tiġi fuqek, inti taf li ma jfissirx li meta aħna ngħixu bil-fidi, le m'għandi xejn, le, mhux m'għandek xejn, vera l-virus qed jattakkak, imma ma tagħtikx dak il-vuċi, ma tiffokax fuq biex inti tiffoka fuq il-weda, għax il-weda tal-Alla ħad issupera l-vuċi tal-ħass. Eżiż aħwa, please abdu għadi. ħafna jaħsbu li għax timxi bil-fidi mhux ħajkollok problemi. Turrun ħajkollkom. Challenges turrun ħajkollok. Imma kif ħatħalli daw il-challenges ma jelbukx u ma jixorbulekx ħajtek? Kif? Tażel kuljum. ħafna Kristjani jekkara. Up, down. Up, down. Up, down. Jina u inti suppost imsejħin biex nkunu konsistenti. Konsistenti. Naf li għaw min forsi minn minħabba ċertu karatteristiċi li għandhom, minħabba ċertu esperjenzi li għaddejt minnhom, imma jekk kien irid ngħix
fil-paċi. Tixtieq tgħix fil-paċi inti. Inti taf li jekk inti ma tagħżilx x'taħseb ħsibijiet xorta ħajġu? Sena, inti oqbad għadi. Jekk inti ma tagħżilx x'taħseb ħsibijiet xorta ħajġu. Għalhekk Filippin 4:8 tgħidlek mela aħsbu fuq dawn. Jiena nażel fuq xiex naħseb, x'nażel fuq xiex nimmedita. Jekk inti ma tażilx x'tisma', xorta ħad tisma' xi ħaġa. Jekk tiftaħ it-television, informazzjoni, tipprova twaqqaq dawn, ħmieġ. Jekk ma tiftaħx it-television tiftaħ il-Facebook. Jew TikTok, jew xi ħaġa. Anke jekk ma tmur imkien, tispiċċa tisma' xi dubbina d-dorma wadwar id-dejn. Jew xi nemusa. Sewwa. Mela xi tagħmel? Mela nażel, isimgħuha, nażel li nisma' xi ħaġa li konxjament ħatibnini. Għandi aptit, mhux dejjem, ma xorta nismaħ. Mbagħad xi ħaġa tal-għaġeb. Meta jiena naġixxi fuq li nrid li nażel nisma' il-kelma Alla li ħatimlini bil-qawwa u bil-fidi, wara inħossni aħjar. Imma ħafna jridu jħossu aħjar qabel u mbagħad nisma'. Jekk inti tgħix fil-paċi miegħek innifsek, ma ta' madwarek, trid tażel minn qabel x'tisma'. Jekk inti tittażel, jekk inti ara tintaqa' man-nies, xi ħaġa ħatajt. Jekk ma tgħidx inti xi ħaġa ħajdu lilek, imma mbagħad tirrispondi. Mela taf li kuljum, infatti din waħda mill-lezzjonijiet li aħna meta jien nitkellem fuq it-tarka tal-fidi. It-tarka tal-fidi nista' ngħidilkom fi frażi waħda jew tnejn. It-tarka tal-fidi għadi jisimha ma sew. L-Iskrittura tgħidlek poġġu fuq kollox, above all things, ilbsu it-tarka tal-fidi. Intom it-tarka tal-fidi x'tfisser? It-tarka tipproteġik jiġifieri. Imdawra miha. It-tarka hija dik li ħan studjawha fil-Bible College. It-tarka hija dik li inti bnejt sistema, isimgħu di. It-tarka tal-fidi tfisser li jiena bnejt sistema ibbażata fuq xjejt Alla, fuq ċirkostanzi, relazzjonijiet, ministeru, saħħa, finanzi. Hija tarka li bnejt jisni ġik sopażwejna għad il-Lego, biċċa. Li kull ħaġa, kull blokka hija weda. U di bnejt tarka jien issa. Biex malli tiġi xi ħaġa kontra tiegħi biex twaqqani down, depress, iġġelni nħossni naqta qalbi, sawa. Mal-ewwel it-tarka tal-fidi titla' biex tipproteġini. Imma jien rrid nibni dik it-tarka. It-tarka tal-fidi ħafna minn nies jaħsbu xi tarka taqbad bdejk. Le, tarka tal-fidi ġifieri inti rabbejt sistema ta' twemmin li meta xi ħaġa tismagħha, jew taraħħa, jew xi ħadd jgħid kontra it-twemmin, it-tarka tiegħek tqum u tipproteġik biex ma tinfluwenzakx. Tifhmu dik hija t-tarka tal-fidi da. Hija sistema ta' twemmin li inti bnejt biex tiċċirkondak u tipproteġik. Morru fl-ewwel Timotju 6. Qarblu sew dal-kliem. L-ewwel Timotju. Mela jekk jiena u inti ninsertaw il-ġenerazzjoni li naraw il-Ġesu ġej, Kristu jrid isibek mimli fidi. Ħanilkom aħwa, hawn nies. Ma nafx jekk rajtuhomx, mhix xi ħaġa sabiħa ħadi, imma biex tara l-fidi kif vera żommok sieħ tal-aħħar meta vera tibni l-ħajja tiegħek fuq il-fidi.
Ma nafx jekk rajtux il-reċenti ħareġ il-video ta' dawk il-5 Eġizzjani għandukun li qatlhom qatawlhom rashom. 5 kienu. Daw sejrin għal-mewt, jafu li ħajaqtluhom, jafu qatawhom rashom, u qed ikkantaw il-wedit tal-mulej. U qed tarhom hekk fil-kamra. Fakru l-Alla. Mimlijin fidi. Jekk jalla ma nkunux aħna dik il-ġenerazzjoni, imma jekk aħna nkunu dak in-nies li ħaniġu ta' waqt li l-Antikristu kien qed jirrenja. Ja, billek tibda tħaddem il-muskulu tal-fidi minn issa ta'. L-ewwel San Matthew 6 vers 11. Inti bnidem ta' Alla, aħrab dan kollu. By the way, qed jgħidlu, tafx qed jgħidlu biex jaħrab int. Affarijiet li jinfluwenzaw u jfittxu id-dinja. Pawlu qed jgħid il-Timotju, Pawlu kien apostlu, Timotju kien ibnu spiritwali, Timotju kien pastor. Għalhekk id-darba l-oħra tilkom il-pastors, il-deacons, l-elders għandhom ikunu l-ulid spirituali tal-apostlu. Anyway, just a thought on the side note. Missimawni. Għax ir-reba għal, mela dik qabada, biża. Mela il-versi ta' qabel badejt in-nies tad-dinja ma xiex huma medijin. Inti tkun xek. Jina u inti jridu nkunu nies mimlija ta' fidi. Ħanirkom ħaġa, pereżempju, kemm minnkom ġili jkollkom jiġikom xi kontu, inti taf li għad m'għandekx flus biżżejjed biex tħallas dak il-kont. Ġili kellek xi kont u tibda tgħid kif ħanħallas dal-kont. Come on, kunu onest, kollha tħallsu għamma praise God, hallelujah. Thank you Jesus. Gloria al-Mele. Taf xi tallim ngħid illejli nifsi. Ara, fin-natural. Nibda ngħid. Boy, fin-natural. Nibda ikolli tentazzjoni nibża da xejn. Kif ħanħallas dan il-kont. Però wkoll qed għallimtu li tinfakkar lil nifsi li ninkwieta ma jħallas il-kont iktar malajr. Li noqgħod niworja mhux ħajħallas il-kont iktar malajr. Li noqgħod inkun anzjuż mhux ħajħallas il-kont iktar malajr. Allura ngħid mulej, il-mulej dejjem jipprovdi. Il-mulej jipprovdi. U l-mulej dejjem provda. Dejjem. U min jaf kemm inkwitajna għal xejn għax il-kont xorta ġie mħallas. Allura you just wasted a bunch of very precious time. U inti meta tibda taħseb hekk, tibda topera bil-fidi u tibda ma tħallix iktar iċ-ċirkostanzi tad-dinja jinfluwenzawk. Hemm qegħdin ma lilek ma jaffettwawkx. Meta inti tara pereżempju nafaw ġud minnkom għandkom tfal li tixtuqhom tarawhom jimxu mal-mulej. X'tagħmel toqgħod tuħu depressants għax imsiken it-tfal mhux qed jimxu mal-mulej u dawk inbalagħen dak dak idwum u mhux għalhekk ma tiġix tgħid li ħaniġi miegħi. U inti tixtieqhom li jsalvaw u inti tant inkwieta u daw qed jieħdu xalata u qed jgħaddu parti u qed jgħaddu bass u inti toqgħod tinkwieta. Jina nitlob kif għandi nitlob għalihom, għarruħhom, u nafda li Alla samani u anke meta ma nħossix, jew ma narajiex, nemmen li Alla qed jaħdem. U nirringrazzjah li qed jaħdem. That's it. Mela noqgħod inkun anzjuż. Meta l-Iskrittura tgħidlek ma nafx kemm il-darba tibżax. 360 darba żgur. Ma nafx kemm il-darba tgħidlek tkunux anzjużi. Jekk dawk huma kollha kmandamenti, ara kemm nikskru kmandamenti ta'. Mela jekk għalejlek tagħmilx u inti tagħmelha. Tkunx anzjuż. Don't be anxious. But pastor, pray for me because I'm so anxious. No, I'm not going to pray for you. Just don't be anxious.
Imkien fil-Bibla tgħidlek ara jitolbu għal dawk li huma ansjużi. Imkien. Dawk li huma ansjużi x'ġralhom, tidnejlek x'ġralhom. Minflok baqgħu jħarsu lejn Kristu u jimxu fuq l-ilma, bdew jħarsu lejn il-mewġ u jibdew jerqu. Għalhekk issir ansjuż. U għandek issir ansjuż. Tidnejlek għaliex? Għaliex id-dinja ma tiflaħiex int. Għalhekk bil-fidi biss tista' tilab għad-dinja. Il-fidi id-dinja ma tiflaħiex int. Il-ħsibijiet tad-dinja m'intix maħluqa biex iġġorrom. Ma tistax tbiddel il-ħadd. Inta taf li ma tistax tbiddel il-ħadd. Il-ħadd ma jista' tbiddel. La l-żewġek, la l-martek, la l-ulidek, la l-pastor, la l-dikin, il-ħadd ma tista' tbiddel. Anke jekk tipprofeti il-kelb poġġi bil-qeda kif titlaq mill-karma, iqumu jagħmel xogħol. Sit! Mbagħad titlaq minn ġol kamra u tara jaħrab. Tifhem? Ġifieri, inti għandek kontroll sħiħ biss fuqek. Biss! Mux ħasra li għanna ruxma ta' kristjani ansjużi. Inti taf li l-ansja ta' twardek. U mux għal xejn buqt toqgħod tiġi għal healing service. Taf li inti li toqgħod tinkwieta tmardek, ittallalek il-pressjoni, tmarradlek demmek, iġibek suscettibbli dawk li jgħidulhom is-soldiers, is-soldati tal-ġisem, tibda toqtolhom. Mbagħad li jgħaddi virus u tiblaw int l-ewwel wieħed. Ma passa kont qed nikkwota l-Bibja. Imma inti mimli ansjetà. Qed tifhmu għaliex kemm importanti. Jiena u inti l-Iskrittura tgħidlek suppost aħna nkunu lejra tad-dinja ta'. Suppost jiena u inti meta jħarsu lejk u lejja n-nies tad-dinja jgħidu għalija forsi jgħidu ma naqbilx miegħu ta' ma dejjem jitħaq, dejjem pożittiv. Dejjem jgħid xi ċajta. Praise God. U jgħallek ukun vera. Inti qisu xejn mhux xejn passer. Eżatt, xejn mhux xejn. X'tista' tbiddel inti? Nothing. Lil min? Lil ħadd. Nothing. Jien Alla ta' niċċwiefet kif nista' nbiddel li l-nifsi billi ngħix fil-paċi. Il-paċi mhux bejn l-Ukrajna u r-Russja ta'. Il-paċi hija bejn il-moħħ u l-qalb. Imma tittażel. Trid tażel. Ara bħalma ħafna jgħażlu jinkwitaw u joqogħdu jiffokaw fuq in-negattiv u x'qal dak, x'qal dik, x'ġrali, x'ġralna, x'ma rnexxielniex, x'itlift. Inti m'intix tinduna li inti qed tażel lejn xiex tħares u qed tażel lil xiex tagħti widen u qed tażel kontinwament x'joħroġ minn femmok kontinwament. Il-subconscious tiegħek, moħħkom hawn. Is-subconscious tiegħi u tiegħek. Jiena ngħidlek Georgina, inti imbirka. U Georgina tgħid, le m'iniex imbirka. Is-subconscious tiegħek lil min ħajemmel. Lilek innifsek. Mela kull ma milt jiena ħlejt mill-bżieq. Nsitt, nitfal għamel. Mela nies joħorġu għaw beħ, jitolbu. U l-pass jgħidlhom be healed in Jesus' name. Hallelujah, you're blessed, you're this, you're this. U nibda niddekjara l-barkit Alla u għawad Alla. Morru fis-siġġu. Imma jiena hekk, għax hekk qal it-tabib, u hekk qal li ners, u hekk qal il-professur, u hekk dak kollu li jingħidlek ħassartu f'ħakka ta'. Għax ispirtu tiegħek lilek ħajemmen l-ewwel mhux lili. Għalhekk il-Bibja tgħidlek you will have whatever you say. Il-Bibja tgħidlek li inti jkollok dak li int tajt mhux il-pastor jgħid. Sa l-pastor qabel qed jgħidlek xi ħaġa sabiħa. Imma inti x'bajt tajt u tisħadilek innifsek.
Mela l-passer jista' jkun l-ikbar passer fid-dinja, xorta ħassartu kollu dak kollu l-għallem. Jien, Gordon, taf kemm jgħidu affarijiet fuqi. Number one, laqqas importani. Ma meta tasalli xi waħda minnhom, ma nħallix taffettwani. Għaliex jien ngħid jien li l-nifsi kuljum. X'nemmen li jien? Taf x'qal Davidu? Ruħ tiegħi. Għaliex int qalbek sewda. U minn hemm, itta ma falla. Mur kellem għandek il-raġel, jew għandek il-mara fil-mera. Issa jekk inti mara u tara raġel, għandna problema. Mur kellem il-dik il-mara fil-mera. Raġel, jiena raġel. Grazie Ġesu, għak ma kelli dubju meta dik. Raġel, int imbierek, int mażur, int infejjaq. Grazzi Ġesu li jien imdawwar b'tarka ta' favur. Grazzi mulej li jien għandi moħ Kristu. Kull ideja ħażina, immaġinazzjoni ħażina nġarrafa nwaqqaqha f'isem Ġesu Kristu. Mux noqgħod nitkellem fuq aw noqgħod nerġa' ngħidha u nerġa' ngħidha u nerġa' ngħidha. Imbagħad għax ma nistax inħossni tajjeb. Il-ħass tiegħek xeba jisimek tajt affarijiet negattivi. Oh Lord, help us. Help us, Lord. Help us, Lord. Aħna suppost poplu vittorjuż. Mhux poplu vittma, nitħassu nfusna. Jiena kull deċiżjoni suppost tiegħi għandi twassalni tkun parti minn rebħa tiegħi. Aħna l-Iskrittura tgħidlek aħna tiġi rebbieħa. Għaliex ma ħneġix naġixxu ta' rebbieħa? Għaliex minflok inħarsu lejx qal Alla, nħarsu, nisimgħu, nitkellmu x'qal Alla, ħin kollu nagħtu vuċi dak li jmur kontra Alla. L-emozzjoni, ħsibiet li l-għadu jpoġġilek f'moħħok. Irtu nitkellmu ħafna fuq dan. Irdu nitkellmu ħafna fuq dan. Hija il-playpen fejn l-art prinċipali fejn id-demonju jiġġielek kull jum. Jew titkellem, jew temmen dak li hemm f'qalbek, jew temmen dak li hemm f'moħħok. Xedtilkom id-darba l-oħra, ix-xetan meta jkellmek dejjem hawn kelmek. Meta Alla jkellmek dejjem hawn kelmek. God communicates to your spirit, not to your brain. Nixtieq dak li naf bħalissa, nixtieq hekk b'mod supernaturali nimplantjah ġo fikom. U għadni nitgħallem. L-ewwel Timotju 6. Tilkom frażi l-ġimgħa l-oħra, meta jiena naġixxi fuq il-feelings, l-emozzjonijiet. Ismani, il-bnidem, aħna ġan nirrepeti li nifsi, il-bnidem tal-fidi ma jfissirx li ma jħoss affarijiet, imma ma jgħatihomx attenzjoni u importanza. Jiġifieri jiena jekk inti tajjarni u tweġġani, tirreġettani, tiġġagbinani, ħanweġġa. Imma x'inhi ir-reaction tiegħi? Ħankompli nżomm il-ferħ. Ħankompli niddikjara l-wedda tal-mulej. Ħanimxi bil-maħfra, mhux għax inħossa. Ħanitlob għalik biex Alla jbirkek, mhux għax inħossa ma. U mhux ovvja li nħoss, bħal kulħadd iħoss, Ġesu taħseb li ma ħass. Imma qatt ma mill-ebda deċiżjoni waqqas waħda fuq ħassa. U għaw xewet minnkom tidu tgħixu aħjar tgħixu fuq ħassa. Nħobbu ħafna l-ħass. U by the way, healthy għalikom, kulu. U tibdaw s-safru ktar. Ismuni, vers 11. Imminti bnidem talla, aħrab dan kollu li fitxu d-dinja ħarbu. Kif jaħsbu d-dinja ħarbu, kif jaġixxu d-dinja ħarbu. Jina u inti nista saltna. Kemm għandna x'nital, mamma mia.
nies li jaġixxu fuq feelings, emozzjonijiet, ċirkostanzi, il-Bibja sejħilhom karnali u babies. In-nies li jaġixxu fuq xtejt il-kelma irrelevanti miċ-ċirkostanzi, x'jaraw, x'jisimgħu u x'iħossu, Alla jsejħilhom nies matura. X'tixtieq li Alla jgħid River of Love hija knisja nħobbhom imma babies? Jew nies matura għax id-deċiżjoni tagħhom huma iffurmati mhux bil-ħass imma bil-kelma qadisa tiegħek. Kemm hawn minnkom mill-ħadd mis-sibt jew mill-ħadd li għadda il-fidi tiegħek ġiet iċċallenġjata. Sija wara kif spiċċa l-messaġġ. Jiena u inti tant iridu nipproteġġu qalbna, ħsibijietna, widnejna, ftakar xi jidħol minn hawn jinżel hawn. Li inti tagħmel għażla konxja kuljum. Ma rridx nisma'. Ma rridx nisma' imbarazz. Imbarazz mhux biss għax data u pastażati, imbarazz huwa dak kollu li jmur kontra x'qal Kristu. Dak huwa kollu imbarazz. Aħrab dan kollu fittex li jkollok ġustizzja. It-tjieba l-fidi li mħabba s-sabar l-ewwa. Vers 12. Tqabad it-taqbida tajba tal-fidi. Kulħadd jgħid taqbida tajba. Mhux biss taqbida, imma tajba. Kif din it-taqbida ħassir tajba? Aqbada. Grab hold of it, ġifieri. Intom qed tindunaw li Pawlu qed jgħid il-Timotju li kien pastor. Li Timotju, it-taqbida tal-fidi mhux ħadd tiġi awtomatika, int tirtaħ tafha. Int titaqbada kuljum. Is li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont msejjaħ. Mhux qed jgħidlek għall-ġenna di ta' għall-ħajja ta' dejjem. Taf li inti għandek il-ħajja ta' dejjem tgħixha fik? Eternal life does not begin when you go to heaven. Eternal life begins when you're born again. ħafna naħsbu li eternal life, aħna we already have eternal life. Il-ħajja eterna tiġġeġa fija. Ma dik il-ħajja eterna li hemm fik. Għax jista' tkun fik, imma mhux qed tgħix skont il-ħajja eterna li hemm fik. Is li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont msejjaħ. Mela żgur mhux għall-ġenna, għax jiena u inti maħniex msejħin għall-ġenna. Aħna xi darba mmorru bil-ġenna, il-ġenna bil-grazzja t'Alla, imma msejħin biex ngħixu din il-ħajja, l-ħajja eterna. U li tagħha int għamilt ismagħha l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. X'qed jgħidlu? Timotju, pastor. Meta ftit ilu għedtilkom għaw mhix xi ħaġa sabiħa li inti tisma' pastors jabbandonaw il-Knisja da. Mhix xi ħaġa ta' unur li tisma' turrum pastors fil-sena jagħmlu suwiċidju da. Kif bniedem talla li jkun użat minn Alla jasal biex jagħmel suwiċidju me? Tidngħidlek għax abbanduna l-istqarrija tal-fidi u ma ħatafx dik il-ħajja ta' dejjem li huwa msejħ għaliha. U ħalla il-problemi jibilgħu u x-xitan akkomodah. Ħansaqsikom mistoqsija onesta. Kunu onesti miegħi. Kemm minnkom kemm il-darba ġi, forsi jekk mhux kemm il-darba ma ġieli għaddilek ħsieb ġbajt nixtieq imut. Kunu onesti ejja. Olli dek. Jien ukoll. Kollha tkunu onesti jew hawn xi qed tikbu. Għax għal ta' jgħidejja mesela. Il-maġġoranza ta' nies għall-grazzja tal-Alla li ma jaslux biex jagħmluha imma ħasbuha. Jekk ħsibta taf xi tisser li wasal f'punt inti li kieku qabel m'għandekx naqabiża tal-Alla, kont tagħmilha.
taf kemm isiru suwiċidji f'Malta? Ma nisimgħux fuqhom. Tidnejlek għaliex? Taf li anke Kristjani jsiru suwiċidji f'Malta? Tax taħseb li min jagħmel suwiċidju huwa xi bniedem ta' barra minn hawn. Jista' jkun bniedem vera jħobb l-Alla, imma tant qata' qalbu. That's it. Pawla tgħid Timotju, taqtax qalbek. Fl-ewwel Timotju kapitlu 1 jgħidlu avolja għadek żgħir u qed jistmellu għax inti għadek żagħżugħ, imma taqtax qalbek Alla ma tak spiritu ta' biża', taqteħ il-qalb, imma tak spiritu ta' qawwa, ta' disċiplina u ta' maħabba. Ftakar min jgħix ġo fik. Jekk tittejx din il-ħajja ta' suċċess ta' pastor, tiftakar min hemm ġo fik, mhux kemm għandek nies fil-Knisja. Illum mimlija għada vojta. Tqabad it-taqbida tajba tal-fidi. X'inhi l-iktar ħaġa li ħadd jiġi attakkat fuqha? Il-fidi. L-iktar ħajġi x-xitan jattakka. Taf li inti jekk ix-xitan jattakkalek il-fidi, jattakkalek kollox. That's it. You're done. You're done. Don't take this. I'm telling you very seriously tonight, boys and girls. Jekk ix-xitan jirnexxielu jattakkalek il-fidi, you're done. Meta raġel talla, mara talla, inkluż anke f'din il-Knisja, tibda tħossok tant depress li tant ta' qalbek, tant tara ta' problemi jiġu kontra tiegħek li inti tmut, taf x'qed tfisser int? Il-fidi tiegħek ġiet taħt attakk nobis minn eħ l-infern. Imma Pawlu qed jgħidlu x'għandu jagħmel. Irbaħ il-ħajja ta' dejjem maqbada bħalma kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-istqarrija quddiem ħafna xhieda. Bħal vers krettat ħara. Inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil ħlejja kollha u quddiem Kristu. Ġesu li xedu wkoll anke hu. U għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzu Pilatu. Mela Ġesu għamel l-istqarrija tal-fidi. Timotju għamel l-istqarrija tal-fidi. Meta Kenneth Hagin, dil-ġimgħa smajt preachings ta' waħda ta' Tom Brown fuq il-fidi, smajt ukoll ta' x'ismu dak li kien magħna reċenti minn ICF. Le, mhux. Insomma, u beda jgħidu testimonjanzi kif fejn ġew ittestjati fil-fidi. Meta Kenneth Hagin kienet imut, kellu żewġ mardiet Kenneth Hagin. Waħda fid-demm u l-oħra fil-qalb. Jekk ma toqtlokx waħda, kienet toqtlok l-oħra. Sewwa, it-tobba kienu qalulu m'hemmx fejqan. Ma' 16 sena qalulu tkun mejjed. Il-familja tiegħu kienu jmorru, kienu parti minn knisja Kristjana, Protestanta, imma ma kienux jemmnu fil-fejqan llum, il-fejqan llum. Laqqas kellu saħħa, tant kien dajjef, tant kien marit, ommu kienet titimu, u biex idawwar paġna waħda, kien idum ħin twil. Biex idawwar paġna. U beda jaqra l-Biblja. Wara ħafna żmien, xhur, jiġi fuq Mark 11 fejn il-Ġesu jgħid il-kull min jgħid lil din il-muntanja inqala intrefa u ntefa l-baħar. U jemmen f'qalbu dak li jgħid mingħajr ma jiddubita ikollu dak li jgħid. U beda jimmedita fuqha. U l-mulej qallu, it-testimoni sedju, qallu id-denominazzjoni tal-Knisja li inti parti minna ma jemnux fil-fejqan. Qalu jgħidu, mal-kemm mhux vera, ma jgħidu li l-fejqan għadda. Għaw ħafna minnhom f'Malta jgħidu il-fejqan għadda. Il-fejqan Alla jfejqa jekk irid.
L-istess nies jgħidu anke Alla jsalvak jekk irid għax jemmnu fil-predestinazzjoni. Ix-xuħut ipredestina l-infern, ix-xuħut għal-ġenna. Ġifieri jekk inti ipredestinat għall-infern, inti tagħmel xi ħaġa tal-infern sejjiet. Għarġu trina diabolika. Sowa? Alla għallu, l-Ispiritu Santu għallu, għal-kemm inti ġejt mallem il-fejqan madux għallum, imma mkien ma ngħid, laqas fil-Bibja ma jgħid il-fejqan mhux għallum, imkien li ma jgħid jew ma tallimt li l-fidi mhux għallum. Mela tista' tfiq bil-fidi. U minn sodda mart. Meta qal iva mulejjena nemmen, għallu mela l-mulej, għallu jekk temmen, x'inti tagħmel fis-sodda? Jekk inti temmen li inti mfejq, mela x'inti tagħmel fis-sodda? Qed tistenna il-mourners, il-krajers jiġu jitħassruk? Għallu mela qum minn hemm ilbes u imxi. U meta niżel saqajh u niżel l-oħra, taf x'ħass? Xejn. Wara ftit li beda jġixxi bu l-vidi, ġitu s-saxħa. ħareġ barra, kulħadd qallu inti katavru, mur ġossodda x'ħata aħdmut. Sa 16 sena qalulu li inti tkun mejjed. Mar il-ġenna ta' 85 b'ministeru jkopri d-dinja. U 10 snin qabel qal 10 snin oħra nkun lest biex immur id-dar. U qal naf kif ħammur id-dar. Ħanilbes is-sut favorita tiegħi. Nqum, ninħasel, nilbes is-sut, nieħu l-breakfast favorita tiegħi u mmur. U hekk għamel. U taf kifex? Jemmen, jistqar, jipproteġi widnejh, jipproteġi xjara. U kellu problemi, attakkaw nies, telquh nies, ġew kontra tiegħu, kitbu kodba u għamlu business minnhom. Imma l-legacy tiegħu tibqa' dejjem. Aħwa. Morru l-aħħar skrittura li tafuha sew. Romani 10. Mark 4, vers 24, Ġesu jgħid oqgħodu attenti x'tissimgħu. Aħwa, please. Oqgħod attent x'tisma'. Oqgħod attent x'tisma'. Mela taħseb għax kull preacher li jeżisti fuq YouTube huwa tajjeb. Mela xi kollu pjattaforma u stage sabiħ bda jfisser li huwa tajjeb. Ħafna minn nies mhumiex kapaċi jiddixxernu. Mela Romani 10. Romans 10. Mark 4:24 kwotajtilkom. Oqgħodu attenti x'tisimgħu. Għax bl-istess kejl li intom tkejlu, jiġi mkejjel lilkom. X'jiġifieri? The more you sow, by the same measure you sow, you reap. Think, ma dak messaġġ ieħor. Romani 10. Isimgħu għadi powerful, vers 8, but kalla rrid inkomplu. Ħankomplu nitkellmu fuq di. Għaliex jekk jiena u inti rridu nimmaturaw, irridu nagħmlu deċiżjoni, jekk ħan immaturaw. Number 1, how many of you are happy? Are you happy? Are you joyful? Listen, kont sa nagħmel messaġġ fuq u l-sib l-għadda forsi ma nafx jekk nagħmlu l-ġimgħa d-dieħla. Imma if you want to truly be happy, stop looking for happiness. Why? Because if you're looking to be happy, means you're looking for something to happen, and then you will be happy. And then you're no longer walking by faith, because you're waiting for something to happen in order for you to be happy. Jesus does not promise you to be happy
He's promised you to be full of joy that comes from the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. I'm happy. I'm this kind of modern happy. تفتكروا هذيك ده الجوفني I'm just happy. No, I'm so happy. ما ديسكو أخرى أنتيكا تاليتيس. كانت سيريا تدخ. I'm HAPPY. I'm HAPPY. Just my one thing. I'm sure I am. I know I am. I'm HAPPY. I'm happy. Amen. It's nice to be happy. It's okay. ما happy people who look. أنا بريك المسج تصير. أنا ما بريك شيء سجلت لكم. أنا. If I look to be happy, it means I'm looking for something to happen. And people who look for something to happen no longer walking by faith. They're looking for something to happen. The joy of the Lord is my strength. Not being happy is my strength. Anyway. Well, by the way, meta jena vera nimxi bil-fidi, inkum mimli ferħ. Għax il-frott tal-fidi huwa ferħ. Għax jekk jien ammint l-irċevejt, the next one is ferħ. U xud minnkom tidu tfakru li l-wiċkom li intom kontenti. All right? Ismaw, vers 8. Għatħattu pieġi. Ismaw kemm sabiħ il-kalma din imbat niftħu iktar ta' fuqha, għax aħna bdejna qablu kapitlu 18 minn vers 8. Xi tajt l-iskrittura? Rumani 10 vers 8. Il-kelma qiegħda ħdejk. Il-kelma qiegħda ħdejk. Fejn qiegħda? Fommok u f'qalbek kulħadd jgħid fommi u f'qalbek. Jridu nitkellmu ħafna iktar fuq di. Mela l-fidi f'qalbek u f'ommok. Ma tistax tgħid iva nemmen imma. Ma rridx nisma'. That's it. Tiġa kkanċellajt qalbi. Tiġa qajt kollox, I'm sorry. Hemm skritturi oħra fejdulek fit-tieni Korintin kapitlu pereżempju 4 vers 13. Tgħidlek aħna għandna l-istess spiritu ta' min? Ta' Kristu. Li hu emmen u stqar. Taf li jekk Kristu għex, emmen u stqar. U aħna għandna l-istess spiritu tiegħu, nemnu nistqarru. Mhux nistqarru biss għax jista' tiġi pappagallizmu mbagħad. Tisma', temmen u tistqar. Kristjani jippapagallizzaw, għassamaw messaġġ u qabdu biċċa minnu. Il-kelma qiegħda ħdejk f'ommok u f'qalbek, mela l-kelma talla. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxandru. River of Love, b'wiċċi minn quddiem aħna nxandru l-kelma tal-fidi. Le, mhux il-kelma tad-dubju, il-kelma tal-fidi. L-istess li xandar Kristu, l-istess li xandu l-Apostli u l-istess li diġi mxandra hawnhekk. Għax jekk inti stqar f'ommok biex f'ommok Ġesu l-mulej u temmem b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet inti s-salva. Qed tindunaw. Intom temnu għad il-vers. Inti temnu dan il-vers. Jiġifieri il-salvazzjoni daqshekk sempliċi. Kemm nemmen u nistqar. X'tista' żżid lill-Alla dak li tagħmel int għajli. X'tista' żżidlu lill-Alla? Jekk persuna qed tmut u inti tagħtik il-Ġesu fl-aħħar mument ta' ħajtu u jgħidlek jiena nemmen li Ġesu Kristu huwa l-mulej, nemmen li Alla qajmu mill-imwiet, dan nemmnu b'qalbi u jistqarru, that's it, sealed. Done. Saved. Ma mbagħad irid jibtammet. Tajjeb. Ma minn għal-modija tista' salva wkoll. Issa tabbużax biha x'hekk inti tgħid ma xi tagħmel ma laqsa naftit għandek m'intix Ġesu għadu mhux sidek wara probabbli.
Imma iva hemm nies li salvaw qegħdin il-ġenna u ma tamdux. Wieħed minnhom jissemma ħalli li tajjeb. Għalkemm hemm eċċezzjonijiet mhix ir-regola, imma iva hemm eċċezzjonijiet. Ħalli isma' vers 6. Aħna ħanalaq bdi. Dwar il-ġustizzja, kulħadd isma' ħadidi, di fiha laħma, imma mhux ħaniftaħilkom issa x'issa fqajtu diġà. U dwar il-ġustizzja li tiġi mill-fidi, x'fittex, x'qal il-imħallef? Qal jien ma nagħtix ġustizzja lill-uliedi. Ġustizzja. Ġustizzja jġustifikak, jaqbes għalik. Jiġġustifikak. Il-ġustizzja li tiġi mill-fidi tajt hekk. Tgħidx f'qalbek. Min jitla fis-sema, jiġifieri biex inizzel il-Kristu. Anqas min se jinżel fiqh, jiġifieri biex jiġib il-Kristu mill-imwiet. Ma xi tajt l-Iskrittura. Da biss ħanieqaf, fuq da ħanieqaf, u mbagħad inkomplu nomodu għal-ġimgħa diħlek alla jrid. U dwar il-ġustizzja li tiġi mill-fidi tajt. That's it. And the righteousness which comes by faith speaks. Do you want God to justify you? Trid Alla jġustifikak? Jgħinek, itik is-saħħa, ifejqek, trid taqbadha di. Trid taqbad il-ħajja ta' dejjem li hemm fik billi tkompli tistqar dak li bdejt tistqar mill-bidu. Bħalma dħalt fis-saltna hekk imsejjaħ biex tgħix f'din is-saltna. Temmen u tistqar. Temmen u tistqar. U dak li jidħol minn dawn il-widnej. Ma titoqgħod attent x'tgħid. Ħanilkom aħwa. Revelazzjoni għal bosta minnkom. Ħafna minn nies mhux qed jisimgħu it-TikTok, il-Facebook jew YouTube, qed jisimgħu lil anfushom. Trid tbiddel il-feelings, trid tkun happy. Amen. U stqar xtejt il-kelma. Biex il-kelma talla issir realtà u timmanifesta f'ħajtek. Il-bqija inwedek minn issa sakemm jiġi Ġesu Kristu tfittix il-kontentizza. Ma teżistix barra minn Kristu. Kulħadd mill-wifqa. Għatini ħarira mużika żgħira, għata attent, ma tiġix għolja mal-ewwel. Poġġi idek fuq qalbek. Daw il-messaġġi mur għamel lek nifsek favur. Ismagħhom. Nagħti glorja lil Alla, Alla li għallimni ħafna fuq il-fidi. Mhux qed ngħidilkom naf kollox għax jiena dejjem nitgħallem. Imma jiena raġel ta' fidi. U ħanejlek, m'għandix alternattiva aħjar minn hekk. Ħadd minna, da mhux intom biss u jiena. Mela jekk din hija l-unika way li jiena nista' nkun verament ta' suċċess, jaqbilli ninvesti dak kollu li għandu jien fil-kelma tal-mulej, fil-kelma tal-fidi biex ngħix vittorjuż, ngħix infejjaq, ngħix b'saħħti, ngħix fil-paċi, ngħix kuntent. Qoli l-ħarira. Edi talba warajja minn qalbek. Mulej, inħossa jew ma nħossix, nara bajnejja naturali jew ma narajix. Illum nagħmel din l-għażla. U ħanitlob lilek Spiritu Santu biex din l-għażla li ħanagħmel issir ħajja u realtà f'ħajti. Ma rridix tibqa' biss teorija. Irrida ssir revelazzjoni u ħajja f'ħajti. Inti sejjaħtli biex ngħix ħajja rebbieħa fuq iċ-ċirkustanzi, fuq id-dinja, fuq il-mart, fuq il-problemi, fuq il-ħsejjes tad-dinja, il-vuċijiet tad-dinja.
il-vuċijiet tal-għadu. Insejjaħt li Ġesu biex ngħix vittorjuż u nirbaħ fuq dan kollu. Il-kelma tiegħek hija l-verità. U aħfir li mulej fejn jien għamil deċiżjonijiet, għamil stqarrijiet li gidbuk lilek. Ġesu, jekk dak li inti qed li l-ħajja u l-Ispirtu tinsab fil-kelma tiegħek. Millum il-qoddim, Spiritu Santu għejni, ħalli ma nħalli xejn jidħol f'widnejja, joħroġ minn fommi, jidħol f'qalbi, dak li nara qoddim għajnejja, ma nħalli xejn jinfluenzani minn sensi esterjuri li jġibuli l-fidi tiegħi dajfa jew fix-xejn. Mulej, nikkonsagra fommi, nikkonsagra għajnejja, nikkonsagra widnejja. U nażel li ngħix ħajja ġusta u l-ħajja tal-fidi li tistqar il-kelma tiegħek minn ġo qalbi u minn ġo fommi. Illum bil-fidi nistqar Ġesu Kristu huwa il-mulej, huwa s-sit tiegħi. Mhux biss fuq ruħi, ma fuq moħħi u ħsibijieti, fuq ġismi kollu. Jien kompletament u totalment jien ta' Ġesu. U ma rrid xejn f'ħajti li mhuwiex ta' Ġesu. Ma rrid nagħmel l-ebda kompromess mulej. Dak kollu li mhux ġej minnek, għaqilhom minn ġo fija. Għallimni ngħix il-ħajja tal-fidi fejn il-garanzija hija rebħa mulej. Mulej norbot, inċanfar u nġarraf kull ħsieb negattiv, kull forma ta' immaġinazzjoni u idea li tqum kontra l-għalfien ta' Kristu u ta' min Kristu jgħid li jien. Ġesu, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Fawwarni bil-Ispirtu Santu tiegħek. U ngħid le l-xitan, ngħid le l-Ispirtu tad-dinja, ngħid le u nirrinunċja l-Ispirtu ta' biża, ta' dubju u ta' intimidezza. Għaliex jiena rċivejt Spiritu ta' mħabba, ta' qawwa u disċiplina mulej. Illum li ddikjara minn fommi li jiena ngħix bil-fidi. Jiena rebbieħ bil-fidi. Akbaru dak li hemm ġefija minn dak li hemm fid-dinja. Jien rebbieħ u mhux tellif. Grazzi tal-paċi tiegħek, grazzi tal-ferħ tiegħek. Jien imbirek mulej. Ma jimportanix jgħidu ċirkustanzi. Ma jimportanix tajt id-dinja. Mulej qaddis inti sejjaħtli għal ħajja rebbieħa fik. U ma naċċetta xejn iktar differenti minn din il-verità. Mulej qaddis, niddikjara li jien għandi moħħ u ħsibijiet Kristu. Ġismi huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Għajnejja u mberkin, widnejja u mberkin, fommi u mbirek u ma nħalli xejn joħroġ minn fommi mulej li jġib li ħsara fuq in-nifsi jew oħrajn ta' madwari. Mulej, nikkonsagra fommi u l-sini u nikkonsagra qalbi biex jaqblu dejjem u ma joħroġ xejn minn fommi li f'kliemek qaddis mulej. Grazzi Ġesu, inkisser kull biża, kull ansjetà, kull dubju li jiġi biex jisraqli il-fidi tiegħi. Nibbaża ħajti Ġesu fuq il-kelma qaddisa tiegħek. Ma rridx nimxi bil-ħass, ħan nimxi b'deċiżjoni bil-fidi. Inħares lejn Kristu. Nisma biss u nimmedita biss il-kelma qaddisa tiegħu. Bekk jinnejx ħajja vittorjuża. Għax għal din jien imsejjaħ u għalik mulej tkun kull glorja u tifħir fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Amen, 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 amen. Grazie Ġesu. Grazie Ġesu. Ħankomplu niklu. Ħankomplu niklu. U ħankomplu nikbru. U ħan immaturaw. Ħalli
Ma nibqawx babies, karnali, immotivati, imqanqlin biċ-ċirkustanzi milli dak li jgħid il-mulej. F'kollox, f'kull erja, l-imma ma teżistix. Jekk jien irrid riżultati radikali, irrid nagħmel għażliet radikali. Amen? Simple as that. Amen. Dawk kollha li intom fuq YouTube u Facebook, God bless you. Narawkom nhar is-sibt li ġej ejjew, halleluja, ejjew għal bomba soprannaturali. Il-paċi magħkom, God bless you. Halleluja, God bless you, YouTube u Facebook. Amen.